Il-Partit Laburista ħabbar aktar proposti ewlenin mill-manifest elettorali tiegħu għall-elezzjoni ta' 30 ta' dan ix-xahar din id-darba favur iżjed turiżmu ta' kwalità għolja. F'konferenza tal-aħbarijiet f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Jien Burġ ħabbar l-ewwel miżura li titratta kreditu ta' taxxa iddisinjata apposta għal akkomodazzjonijiet turistiċi li jinvestu f'rinnovar standard sola u titjib fl-esperjenza għall klijenti tagħhom. Dan minn barra fond speċifiku għar-ristoranti. Kemm il-darba fit-30 ta' Mejju li ġej il-poplu jerġa' jafda lil Partit Laburista bit-tmexxija tal-pajjiż se nkunu qed noħolqu fond ta' 30 miljun euro immirat għall-investiment fir-ristoranti. Ristoranti li joperaw għal rashom ikunu jistgħu jużaw dan il-fond u jibbenefikaw sa massimu ta' 300,000 euro propju biex jagħmlu titjib fl-istabbiliment tagħhom fil-prodott, titjib għall-esperjenza tal-klijent u anke taħriġ lil ħaddiema u rinnovar tal-ħwienet tagħhom. Fl-istess konferenza, s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli ħabbret deċiżjoni tal-Gvern dwar l-ekokontribuzzjoni li se tkun qed tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Lulju li ġej. Illum nista' inħabbar li deċiżjoni ta' dan il-Gvern f'din il-leġislatura u bis-seħħ mill-ewwel ta' Lulju ta' din is-sena ġie deċiż li 50 ċenteżmu ta' din l-eko kontribuzzjoni se tkun qiegħda tingħata lill-kunsilli lokali skont l-impatt tal-attività turistika f'dik il-lokalità sabiex nagħtu aktar fondi lill-kunsill lokali, aktar għodot il-kunsilli lokali ikomplu iżommu il-lokalitajiet tagħna u jagħmluhom isbaħ. Id-deputata Laburista Cressida Gallia wkoll ħabbra proposta oħra mill-Manifest Laburista li se tkun iffukata fuq aktar investiment fil-port il-kbir. Bi pjaċir allura nista' ngħid li llum pajjiżna huwa pilastru strateġiku fl-industrija tal-cruise liners fil-Mediterran u hemm ukoll kważi 1 miljun passiġġier kull sena illi qed jużaw il-portijiet tagħna. Vjaġġi illi jibdew u anka jispiċċaw fil-portijiet tagħna f'pajjiżna qegħdin iħallu anka valur miżjud fl-ekonomija lokali. U allura ser inkomplu ninvestu fl-infrastruttura tal-port il-kbir sabiex l-operat tal-home porting ikun jista' jespandi u kif ukoll jiżdiedu żjarat minn luxury cruise liners. Dawn il-proposti mistennija li jibnu fuq l-aħbarijiet pożittivi ta' dan is-settur b'mod partikolari dawk fl-ewwel kwart tas-sena fejn l-infiq tat-turisti żdied għal kważi 585 miljun euro u żieda ta' kważi 12% fit-tul tal-vaganzi tat-turisti għal total ta' 4.5 miljun lejl biżjed minn 90% f'lukandi u postijiet oħrajn ta' akkomodazzjoni. Dan minn barra li 800,000 turist għattaw ġurnata jew iżjed f'Għawdex.